Xi minn daqqiet tkun taf li tarbija hi f'periklu għax ma tkunx mejjuna f'waqta. L-om qed tmut. It-tarbija hi f'mument kruċjali u m'hemm l-ebda mezz ta' trasport. Meta jaslu għandna, propju fil-ħin tal-ħlas, jew il-ħajja tal-om tkun fil-periklu, jew it-tarbija qed tmut. Evas, mara ta' 23 sena, f'Lulju tas-sena l-oħra tilfet it-tarbija tagħha. Kif kienet waslet biex twellet, l-uniku għażla li kellha kien li tagħmel vjaġġ ta' satejn riekba fuq wara ta' mutur biex tasal fl-eqreb ċentru tas-saħħa. Kif qorob il-lejl, il-ħolma li fl-aħħar issirhom f'daqqa waħda inbidlet f'waħda kera. Traġikament, il-vjaġġ kien tqil wisq għalija. Evas damet biss jumejn tħaddan magħha t-tarbija tagħha, jumejn biss għamlet ħajja. Hawnhekk f'din il-komunità tant sabiħa fl-Uganda, l-aktar ħwejjeġ importanti huma l-fidi u l-familja. Imma li ġġib ħajja fid-dinja, ħafna drabija ġrajja mimlija perikli. Għal ħafna, il-ferħ tat-twelid iġib miegħu niket li lanqas biss tista' taħseb dwaru. Imma m'għandux ikun hekk. Il-post fejn Evas kellha tmur dik il-lejla kien hawn f'Buġuni, parroċċa żgħira, 3 sigħat il-bogħod mill-punent ta' Kampala. F'din il-belt hemm iċ-ċentru tas-saħħa San Luqa, l-uniku għażla l ħafna ommijiet li jkunu waslu biex iweldu, għax huwa l-aktar ċentru tas-saħħa li wieħed jista' jinqeda bih fir-reġjun, għax fih sala tal-maternità. Imma kuljum nisa bħal Evas ikollhom jieħdu riskji kbar biex jaslu f'dan iċ-ċentru. Meta tkun dajfa ħafna, l-om ma tkunx tista' toqgħod bil-qiegħda fuq il-mutur li hu l-uniku mezz ta' trasport li wieħed jista' jsib. Missjonarja tal-Ordni Tulit Marija fl-Uganda, Swor Marija Goretti la kważi sentejn sħaħ tieħu ħsieb iċ-ċentru tas-saħħa San Luqa li huwa mmexxi mill-Knisja. Swor Marija u l-istaff żgħar tagħha huma professjonisti sanitarji mħarġa sew illi kuljum jaħdmu bla waqfien biex jipprovdu lill-komunità kura ta' kwalità u programmi tant meħtieġa ta' edukazzjoni kemm għal qabel kif ukoll għal wara l-ħlas, u dan jagħmluh indipendentement mit-twemmin illi wieħed iħaddan. Madankollu ċ-ċentru San Luqa huwa nieqes ħafna mill-ispazju, mit-tamir u mill-istaff biex jagħti sapport sħiħ lin-nies esperti li jaħdmu fih. L-aktar bżonn urġenti għaċ-ċentru San Luqa hija ambulanza. Naħseb li jekk ikollna vettura, tgħinna ħafna biex insalvaw ħajjet l-om kif ukoll tat-tarbija. In-nies jiġu qalbhom qawwija li se tgħinhom. Imbagħad meta tħares lejn il-kundizzjoni tara li kważi impossibbli għalina. Evas u żewġa Willison qed ikollhom isofru l-ġieħ tal-qalb illi ġenitur qatt jista' jġarrab. Papa Franġisku jgħid li l-għajnuna sanitarja hija dritt universali u mhux privileġġ. Bis-sapport ta' Missjo, Swor Marija u ċ-ċentru San Luqa qed isarfu l-kliem tal-Papa f'azzjoni bil-pjani tagħhom għat tkabbir tas-sala tal-maternità għal sala ġdida għal kura ta' tfal, kif ukoll biex xiri ta' ambulanza. Mingħajr is-sapport tiegħek xejn minn dan ma jkun possibbli. Inħeġġek għalhekk biex tagħti donazzjoni llum biex tgħin ix-xogħol vitali ta' Missjo fl-Uganda u madwar id-dinja. Jekk permezz tal-envelopes se tagħmel donazzjoni skont il-proġetti proposti, ħu ħsieb li tinkludi d-dettalji tiegħek ħalli tirċievi rċevuta u nżommuk infurmat bid-differenza li inti qed tagħmel. Jiena dejjem nirrifletti dwar it-tarbija ta' Ġesu. Hekk fil-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 10, vers 10. Ġesu jgħidilna, jiena ġejt biex intom ikolkom il-ħajja u ħajja bil-kotra. Dan il-kliem jispirani ħafna waqt li nkun qed ngħin il-pazjenti. Jiena dejjem insejjaħ l-għajnuna ta' Ġesu. Inti triq, inti d-dawl. Naf li inti wkoll għaddejt minn dawn l-esperjenzi. Inti wkoll ent lill-pazjenti. Inżel hawn u għejni. Ejn saħħet in-nisa u tfal f'din il-missjoni ta' Kristu llum billi tgħin lill-missjonarji bħal Swor Marija li qed twassal il-ħajja fl-Uganda u madwar id-dinja kollha. Aħna verament grati għall-imħabba li inti għandek lejna. Aħna ferħanin li aħna maqudin miegħek f'din il-missjoni. Naf li Ġesu hu miegħi u aħna mexjin flimkien.